ħarbija l-dawn il-battom li jridu jena natihom. Ma kull fejn jellilek nara tkun imdawwar mit-tfajliet, wis jaqbel il-dawn terħilhom għax dal-waqt jiġi fl-imkien. Niġġerra minn barra l-ieħor mingħajr tfajla ma jgħin xejn, ma ħanixrob sakemm nisker anki jekk noħroġ bid-dejn. Ma kemm minni qed nitħassrek x'in narak ġoda l-istat, tisqihom ukoll titmagħhom xorta waħda minn tistmal. Inti li qed titħassar għax tismani inta ħobb, ħalli li niddeverti għax in-nisa jibelħu. Pjaċir tieħu tiddeverti li xejn ma jimportani, kemm iddum weqfa id-dinja man-nisa mhux se tarani. Jo xi nightclub hemm tarani ma' tfajliet immur kuljum, niddeverti sa ma nixba għax ferħam ma dawn. Sakemm inti tħallsilhom it-tfajliet jibdew janqu, x'in jittendu l-flus spiċċawlek dawn lilek il-ċempjatu. Tittarhom jiselu bija għax dawn kollha jħobbuni, waħda laqbad oħra nitlaq tittarhom kollha jbissuni. Jesħu lejk dik id-bissima jiġu kollha komplimenti, ma li magħhom tixxellef jibdew ġejjin l-insolenti. Inti da tfajli x'taħsibhom ma tfajlit qatt ma xellif, waħda laqbad oħra nitlaq nistħajjilhom dawn ix-xiem. Billi kollok tfajla miegħek li mhux se tiskantani, meta jkollok il-dawn miegħek li tista' tiskartani. Nixtieqek inti ġimiegħi ġo xi nightclub ma' tfajliet, però tħajjarejja darba ħallik minn tal-ħmerijiet. Ma tisma' nissejjer ngħidlek għax qiegħed nisma' taħija, li tressaqni x'fejn nisa għax dawn ma jgħoddux għalija. Inti m'għandek kontra tagħhom minn dejjem ma tard tiżwieġ, l-aħħar is-sija waslitlek waħda minnhom iż-żewġ. It-tfajliet jien immaqdarlek għax magħhom int kont batu. Inti il-Makk Azzopardi Hekk Twelidt Hekk se tmut.